Nilqakom għal programm ieħor Politico. Illum ġewwa l-istudju miegħi għandi lill-Professor Arnold Cassola. Nirringrazzjak. Grazzi li jekk tal-istedina. Tagħna. Ma tgħidilna xi ħaġa żgħira fuq hekk biex immorru mbagħad għad-domandi li għandna llum ovvjament nafu li ħireġ kandidat ukoll għall-MP jmiss. Ma ili pratikament 35 sena issa fil-politika, b'xi mod jew ieħor. Interessani ħafna riċerka u xek il-professjoni tiegħi ta' akademiku l-università u allura l-ewwel xogħol suppostu għandha tkun ir-riċerka, awtur ta' fuq 40 ktieb dwar il-lingwa, l-letteratura, l-kultura, l-istorja u l-istorja tal-emigrazzjoni Maltija fost affarijiet oħrajn. Nagħllem issa daqsxejn inqas minn qabel għax iż-żmien jgħaddi għal kulħadd ukoll. Però r-riċerka ma tidirx ma tħossha insomma bil-mod il-mod. U r-riċerka hija wkoll element importanti fil-politika, ġifieri, meta inti aħna nitkellmu fuq u speċjalment f'Malta nitkellmu fuq tant skandli u sarek u għaliex għamelu hekk u għaliex għamlu hekk, hemmhekk ukoll huwa x-xogħol ta' investigazzjoni li inti tagħmel li jien almenu mdorri nagħmel fiha biex meta nkun qed infittex xi manuskritt antik dajda minn fejn ġie, minn kitbu għaliex qiegħed u għaliex jinstab sqallija mhux jinstab Malta, eċetera, eċetera. L-istess ħaġa tot għall-politika insomma fil-fema tiegħek. U nerġa' nkun kandidat bħala kandidat indipendenti għall-elezzjoni Ewropej ta' Ġunju li jmiss. Mela, is-sibt li għadda ħriġt il-ktieb The Marsa Junction Hidden Secrets. Fiex jikkonsisti dan il-ktieb hemm iktar skandli milli diġà ovvjament qed ikun hawn tista' tgħid ta' kull ġimgħa? Dan xi ħaġa kienet ħarġet, kienu ħarġu Times of Malta. Dan huwa bbażat fuq emails u WhatsApps ta' Jorgen Fenech li jien rċevejt anonimament u li jitrattaw propju dak il-proġett tal-flyovers li hemm dejla Dolorata, eċetera. U juru taħwit li kien hemm għaddej minn wara darna mingħajr ma konna nkunu nafu. Ġifieri minn dawn l-emails u minn dawn il-WhatsApps joħroġ li supposta parsi rebħita kumpanija torka żgħira il-tender. Fir-realtà di kienet biss faċċata. U meta kienu qed isiru l-arranġamenti ġa 10 ġimgħat qabel ma ngħata t-tender, ġa kienu jafu li se joħdu. Kollha legali suppost. Ma kienx il-kumpanija torka żgħira li qed tirranġa, imma kumpanija torka oħra kbira li fil-fatt ma kienx qed tideri u tidher din għaliha. U mbagħad skoprejna wkoll li kien hemm Jorgen Fenech bħala medjatur, bħala sensar. Middleman. U mbagħad niskopru wkoll it-talb għal flus minn ġiex miljuni fuq naħa, 4 miljuni u 9 fuq naħa oħra, kollox bil-WhatsApp. Immaġinaw għax hemm min jgħid isma' dak kienu pagamenti ta' suppost dovuti, eċetera. Intom timmaġinaw xi infrastructure Malta jew xi awtorità tal-Gvern Malti li titolbok il-flus bil-WhatsApp. Tibatilek fuq letterhead bil-miktub u titolbok tagħmilek invoice. U inti timmaġina li minflok tinvoicja lid-ditta iċċempel fuq il-WhatsApp l-sensar biex għal daw l-affarijiet. Ġifieri hemm ħafna taħwit, pereżempju hemm joħroġu minn dawn l-emails, pereżempju l-BOV, il-branch, il-fera tal-BOV tal-imsida, indunaw li ġi pagament għal perit tal-proġett li suppost kellu jiġi minn dat torok u daġaw minn ditta Newell xi ħaġa infrastructure li ma kienu xafu biha. U jiktbu l-perit jgħidu isma' perit. Għaw ġi dal-pagament li suppost ġej mit-torok u ġi minn ditta xini. It-tweġiba tal-perit ma nafx xini, għaliex ma għandix. Imma ġifieri għandek id-tip ta' suspetti. Għandek illegalità enormi li saret mill-Gvern Malti li meta ditta li ħadet il-proġett iż-żgħira li ta' parsi ħadita fil-fatt kien hemm il-kbira warajha, di fallit wara 3 xhur. Issa ir-regolamenti ta' tendering tal-procurement jgħidu li meta dak li jerbaħ tender ifalli jew mhux kapaċi lestih, il-gvern irid imur għat-tieni wieħed li jkun offra l-anqas. Dal-każ m'għamlu xejn u qabdu trasferuh hekk. Għal fuq dan it-tork il-kbir ngħidlu il-kumpanija l-kbira. Qed nitkellmu miljuni jew mhux bankina. Għalihom peanuts.
dabret nitkellmu fuq proġett ta' 40 miljun. Għalihom peanuts u naraw ukoll li lan tagħhom li daħlu għaliha li għalihom ma ridux jitlu fiha, imma la daħlu kien li jdefsu saqajhom fis-suq Malti bħala stepping stone jgħidlek għal proġetti ikbar li se jiġu. U jien naħseb li hemmhekk kienu jirreferu għal mina ta' Għawdex pereżempju li kellha sejra iż-żmien, eċetera, għal mini li kellhom isejru ġew Pembroke biex jaslu sad-DB, eċetera. U s'issa ma sar xejn. Imma dak iż-żmien kien hemm programmati daw kollha, mela kien tiddeffist saqajk fil-pajjiż hemmhekk imbagħad tista' jkollok fejn tkompli. Insomma hemm dawn l-abdafet u allura tibda taħseb hekk da kollu dal-manuvri kollha jsiru fuq proġett ta' 40 miljun. Mela meta jkollok 700 miljun bħalma kellu l-pajjiż biex jonfoq fuq it-torok u fuq il-flyovers li għamilna u Santa Lucia u l-airport u l-Imrieħel u l-Central Link. Min jaf kemm seta' kien hemm minn daw il-manuvri minn taħt. Meta jħassa dawn huma kollha fil-fema tiegħi proġetti mormija għax qed naraw inklitaj fil-10 ta' billej, insuq bej l-10 u l-4 ta' filgħodu, l-5 mhux problema, veru, sibhom imma realtà hi li inti kull filgħodu satej tlieta meta tiġi jibdew il-problemi. Jiena 5 ma nafx imma jiena nara li tmur l-università fis-6:09 u ġassib il-parking tal-administration mimli. Għaliex in-nies biex jaslu qed jitilqu fil-5:09 fis-6:15 mid-dar. Li inti li tfal tiegħek għall-iskola titqajjimhom fil-5:45 biex jaslu mhijiex normalità. Imma aħna nidraw daw kollu. U minn flok nitalmu minn dawn l-iżbalji nieqgħu għaddejjin fuqhom issa pereżempju se tiġi s-sena il-famuż flyovers tal-Msida. Daw kull met jagħmlu qed jipposponu il-problema, il-bottleneck, billi Malta hija żgħira, 28 by 18, jipposponu b'kilometru jew b'800 jarda. Jiena nista' ngħidlek, m'iniex profeta, m'iniex xi wieħed li nifhem, imma il-loġika għax tara li żbalji li jsiru. U tara mhux hekk. Almenu tirrepetihomx. Li se jiġri hu, issa kulħadd jibda jtir minn fuq il-Msida, minn fuq il-flyover. Mbagħad isibruħu mwaħħal il-skate park fuq naħa u sa meżuni naħa l-oħra. Mbagħad se nagħmlu imma laqwa li nkunu faqna 100 miljun u xi ħadd ikun daħħal xi ħaġa minn fuq insomma. On the side. Mela jiena ħeġġet in-nies ukoll biex jaqraw dan il-ktieb għax konvent li jkun interessanti. Li huwa dan il-ktieb minnu nnifsu hemmu. Mela ukoll il-ġimgħa l-oħra da kif ġiet konfermat anke fil-qorti tal-appell is-sentenza tal-iskandlu tal-isptarijiet tal-Vitals. Rajna il-Prim Ministru wkoll jagħti xi ovvjament kummenti, jiena għal-moment ħsibtu li kważi l-avukat tal-Vitals da kif beda jitkellem, l-speċi għaldaw għamlu x-xogħol, kollox kif suppost, insomma, u forsi naqsu biss għax ma għamlux investiment kapitali. Da l-iskandlu, taħseb li huwa il-bidu ta' skandli ikbar li ħajġu konfermati mill-qorti, jew kienet one-off? Le, jien ma naħsibx kienet one-off għax hemm bost oħrajn tal-Electrogas huwa skandlu. Mbagħad għandek ta' ċertifikati folot biex inti tieħu diżabilità huwa skandlu. Iċ-ċertifikati folot biex tieħu liċenzja tal-karozza huwa skandlu. Huwa kontinwum ta' skandli. Dejjem niskopru dejjem ġustifikaw. Dejjem noħolbu xi il-kera li inti għandek il-Prim Ministru tal-lum, Robert Abela, li qaleb id-dinja ta' taħt fuq. U l-Ministru tal-Ġustizzja meta jiena jiġini Prim Ministru u jgħidli li inti tiffalsifika ċertifikati biex inti tagħti benefiċċji soċjali li ma ħaqqux u tajt li ta' parsi għandu l-epilessija, jew tajt li ta' parsi jibati minn marda biex jieħu 450 u tajt li dan huwa ġust u li dan huwa customer care u li għandu jkompli hekk. Allora dan qed niġġennu bir-rispett kollu għax aħna kull tifel u tifla meta nitwildu jgħalmuna more or less, u anke nindunaw, għazam fejt mur l-iskola, xinu tajjeb, u xinu ħażin. Issa aħna għandna Prim Ministru llum li qaleb daw l-affarijiet kollha ta' taħt fuq u l-ħażin ġabu tajjeb u tajjeb ġabu ħażin. Issa fil-każ speċifiku tal-Vitals huwa skandlu enormi. L-unika ħaġa li għadni fid-dubju li m'għandix iċ-ċifri eżatti. Jiġifieri, nitkellmu aħna nafu xta' Joseph Muscat lil Vitals u nafu xta' Robert Abela
minkejja li kien ġan qara l-iskandlu lill-steward u nafu li bejnietom taw mal-420 miljun. Issa però huwa veru wkoll li l-impjegati tal-tobba, il-nurses, il-care workers, tħallsu. Issa, jista' xi ħadd jagħmel ikun daqsxejn ċar u jiġi jgħidilna isma' so much tħallsu t-tobba, so much tħallsu il-nurses u so much tħallsu il-care workers, etc. Issa dawn il-flus huma parti mill-420 miljun li nataw jew huma over and above. Issa hekk kienu over and above, ikbar u ikbar l-iskandlu. Għandna sitwazzjoni verament tal-waħx. Jekk kienu huma parti mill-420, innaħħuhom. Mela minn 420 tnaħħi kemm? 200,000, 150,000, ma naf. Imma xorta pa' 220,000 miljun, sorry, li baqgħu hemm. U St. Luke's ma sar xejn, tjaqbitċit, all right? Xorta baqa li Kering Grek ma sarx refurbishment, xorta baqa li Fawdex, parti mill-isptar huwa inaġibli ma sax tidħol fih, iġi dan huwa skandlu kbir, u meta aħna naraw l-istorja ta' Muscat bil-iskandli l-oħra kollha, bil-tangenti, bil-15,000 ta' parsi fix-xar konsulenzi li qed jieħu mill-Lakitor li hija marbuta ma' Steward, hemmhekk tibda tinuna li l-ħadma kbira ta' Conrad Mizzi, ta' Keith Kembri u ta' Joseph Muscat li daw marru bi-pjana daw kienu veru għax jgħidu m'għandhomx pjan, x'm'għandhomx pjan. Daw kellhom pjan tal-Beati Pawli biex nerdaw biex naraw minn xiex nixtew ndaħlu u tal-Montenegro u tal-Electrogas u tal-Vitals. Pjan kien hemm, Pjan kien hemm, imma biex jipappuha il-ftit. Mela dak kien hemm. L-unika ħaġa hekk kien tal-Vitals jekk kienx 420 jew hekk kienx 220, dak ma nistax ngħid għax ħadd isma' jrid jippreżenta il-figuri ċari ma tkun xi jaref da għax naħseb jridu joħorġu minn x'imkien l-account. L-account suppost. U nkunu nafu eżattament kemm tlifna. Ma żgur il-popju Malti tilef u jagħmel ħażin ħafna il-Prim Ministru li jibqa' jiddefendi b'dan il-mod u jiġi jgħidlek għax il-qrati qed tilabu home. Qed tilabu home. Mela Roberta Bella 20 sena avukat. Il-mara tiegħu 20 sena avukat. Missieru 50 sena avukat da bejnietom it-tlieta. Għamlu 90 sena l-qorti. Jien qed nilab home. Il-poplu Malti qed jilab home. Jew il-familja Bela b'90 sena ġolqrati jgħixu ġolqrati bejnietom it-tlieta. Dat tip ta' ħmerijiet insomma idejquni. U bħala bniedem ċittadin Malti edukatur, inti meta tibda tara dal-affarijiet li speċi qed jiġġustifikaw dal-affarijiet. X'fotur tara għażażaħ x'eżempju qed nagħtu aħna? Huwa eżempju ħażin ħafna. Prattikament qed tgħidilhom. Qed tgħidilhom hekk tistgħu minn mexa u x'hekk ngħidu biex ma ngħidux bil-Malti, eċetera. U sfortunatament din qed tirrifletti ruħha wkoll. Għax meta inti għandek kif kellna f'dak is-sondaġġ 70% tal-Maltin żgħażagħ jgħidulek jiena mhux qed nara futur hawnhekk u rrid nitlaq. U rrid nitlaq għal dejjem, mhux nitlaq biex nagħmel esperjenza u niġi lura, hemmhekk tikkonfondi. Tibda tikkonfondi wkoll meta tibda tara dal-films għaddejjin fuq il-web baw. Ta' tfal ta' 12-13 sena, dal-gangs, fajliet u ġuventu babies għadhom tfal, isawtu daqqitta siqġu ħalq. Tara waħda bullying enormi. Ġifieri, allura aħna ġol belt kapitali daw isiru ta' Malta fil-Main Street, jew Hastings, jew qudiem il-McDonald's, imma allura fil-belt kapitali m'għandniex aħna ronda ta' pulizija ġo ta' sliema li preemptive, mhux biex jagħmlu xejn, imma li inti tarhom mixin tnejn. Ejja żommok. Daw x'edukazzjoni qed intuhom il-dat-tfal. Hekk dawn it-tfal qed jirnexxielhom ikunu bullies ta' 12 u 13 sena. U jduru oċċa 5 fuq waħda jew fuq wieħed. Mela daw meta jkollhom 25 u 30 se jagħmlu. Hekk inti ma ddaħlilhomx moħħhom kemm hija ħażina dil ħaġa. Xi ħadd qal li issa, pereżempju kien l-istess ħaġa milux iż-Zokrija, l-iskola tan-Naxxar. All right, tifla Spanjola daw, tfal ta' 13-14 sena, daru għalija xi sitt oħra u jtuha kemm Alla ħalaq. Hekk. Menti da, mbagħad intervenu ġiex tfajlit
tal-iskola stess Maltin li marru karozzi għaddejjin u kulħadd għax in-nies jgħidlek ma rridx indaħal jien tifhom wkoll. Mela, dik oħra il-konsekwenzi tiblaħħom inti. Għaliex imma m'għandux aħna qed naslu f'dawn il-livelli tajli ma jsirux id-dinja kollha u mela ma jsirux l-affarijiet, imma inti li tikollok ukoll minimu ta' edukazzjoni ċivika, minimu ta' rispett li ħadd ieħor għaliex inti Li differenti. meta konna iktar foqra kellna. Mhux Għax li hekk mort kellna. 30-40 sena ilu. Mhux hekk, aħna kienu jgħidulna jiena ħaġa oħra, ħaġa stupida żgħira. Jiena ta' anzjan għax jien anzjan. Nitla' fuq il-bass u tara u anke tkun vojta. Jiena l-iktar tolqotni mhux tant meta tkun mimlija, għax tajt hemm m'hemmx post li kulħadd jipprova jpoġġi eċetera. Tkun vojta, jitilgħu żgħażagħ tfal, ikunu 12 sena, 13, 14, 15. Vum! U l-ewwel ħaġa jmorru jpoġġu fuq tal-anzjani, tad-diżabilità, ta' fl-ewwel siġġijiet. Għandek il-bass vojta. Jiġifieri, jiġi xi ħadd jew mara anzjana jew mara tkun pregnant eċetera, okej, se tixtri ma tqumilix. Aħna daw kienu issa tajli inti dinja oħra kont għax veru. Imma dawn mhux valuri essenzjali, di mhux ommok u ommi li setet kienet dil-kondizzjoni, oħtok ma jistax ikollok, it-tifla tiegħek ma jistax ikollha tfal, għallu ma tqumilix. Jiġifieri dawn huma affarijiet bażiċi li naħseb Turi falliment fis-sistema. Turi falliment fis-sistema u nuqqas ta' rispett. ċertu rispett irid ikun hemm. Għaliex? Dik hija natura umana. Issa aħna tinfallu fuq da, għandna problema. Mela, ifhimni ma tistax ma tammirax l-enerġija tiegħek li kważi b'mod kontinwu tirrapporta in-nuqqasijiet li qed ikun hawn fil-pajjiż, speċjalment fejn tidħol infrastruttura narak ittella ħafna. U bis-saħħa tiegħek biex ngħidu kollox, normalment wara ftit tittieħed azzjoni. Mhux dejjem, imma kultant. Issa, ovvjament, dan immaġina li jtik xi sodisfazzjon, però ma taħsibx li għalfejn għandek titkellem inti, speċi jekk hemm bankina mħoffra li ħatweġġa lin-nies m'għandix issir. Ekku. Tidbil forsi inti jew ftit nies bħalek. Imma sfortunatament li qed jiġri u li n-nies qed jaqtaw qalbhom. Jiġifieri jmor jgħidulek jiena meta jiġu għandi, ġeneralment, jgħidlek jiena mort int il-kunsill. U l-kunsilli naħħulhom il-poteri kollha llum. Ejwa, le m'għandhomx jiena qatt ma noħodha kontra l-kunsill. Għax jien naf illum kemm ma jistgħu jagħmlu xi qas iżibellhom. Ma tistax għax il huwa reġjonali. Jiġifieri ma tistax tgħidlu għax ma ġabelniex eċetera. Ikunu marru għand l-awtoritajiet, imorru għandi jirrapportaw għand il-pulizija, u ma jsir xejn. Allura jiġu għandek biex minn għalihom li jiena nista' nagħmel mirakli. Imma tant jiġu li jien kelli nagħmel page oħra. Ġifieri għax jiena ovvjament nipprova nagħmel anki il-paġna tiegħi nipprova politika u ta' ideat politiċi u opinjonijiet li tista' taqbel magħhom tista' ma taqbilx. Imma tant kienu qed jiġu il-menti dwar appuntu dan nuqqasijiet li għandna kbar ta' infrastruttura. Għana tinfuru bid-dranaġġ. Jibatulek id-dranaġġ ħireġ mid-Taġbiex, il-Gżira, mit-Tapiri, ix-Xatt l-Aħmar għawdex, Ras il-Ħobs għawdex, iċ-Ċumnija, il-Melliħa. Ir-realtà li aħna ma ħsibniex f'infrastruttura. Ħadd ma ppjana f'dawn is-snin li għadda, imlejna Malta bil-barranin bit-cheap labor, u minn gawda minn daw in-nies huma ftit Maltin sinjuri li aktar saru sinjuri. Għasadhom joqogħdu għaw? Naturalment, ma jixtieq għalija probabbilment. U ma jiġu għaw biex jinkassaw, jkollhom l-aġenziji u jġibu l-barraninaw. Imma inti anki da juri anki nuqqas taħsib. Jekk inti minn dar jew minn erja jngħidu li kellha 10 djar li kienu joqogħdu fiha 50 ruħ, 60 ruħ fihom, u llum minflok tal-10 djar għandek 700 flat. Għax il-ġonna kollha saru flettijiet, alright? Jew għandek ħajna 100 flat, trid, minflok 10 djar. Imma fil-100 flat minflok qed joqogħdu 50 ruħ, illum qed joqogħdu 500 ruħ minn 100 ruħ. U mbagħad laħsibt biex tirranġa il-dranaġġ, laħsibt biex iżżid il-potenza tad-dawl, u dak qed ngħaddu minnhom. Għax meta inti tara il-koko ħireġ mit-Tappiri. U qed ngħidlek dawn huma video sarhom. Meta aħna għaddejna s-sajf li id-dawl jinqata' u-nies 10 tim f'daqqa għaliex mhux qed iżżomm is-sistema. Daw inti titażbilhom. Meta inti qed tagħmel il-sigħat fil-ġimgħa imwaħħal fit-traffiku. Allora daw ma ħsibtx fihom. Sfortunatament
in-nies qed jaqtaw qalbhom, jekbu li jisma' għamilha inta x'forsi qed nara li xi ħaġa ġibilhom għadni kemm għamilt pereżempju waħda fuq l-isptar ta' San Vincenz de Paul li għandhom xi parti b'xi pool speċjali apposta. Kollu kien moffa, issa tgħidli ma għax li għamlu zebaw, pero għallu li ġew ikejlu issa biex jagħmlu l-bibin tal-aluminium ġodda, u ringrazzjawni. U għamilt ir-ritratt jien għamil il-before and after. Jista' jkun ċikka xi kultant, jista' jkun koinċidenza li għamlhom. Imma xi ħaġa xi kultant issir. Imma hemm bżonn irid jidher fuq Facebook. Għaliex meta ġew jirrappurtaw m'għandniex is-sistema li la ġi rapport il-Kunsill, la ġi rapport lill-Pulizija it-teħdet azzjoni. Għaliex jisu memx rida. U għek ġew għal-Pulizija, mbagħad għandna il-xismu kbira tal-min ikkmanda l-Pulizija, u xek. U f'dan is-sens il-Gafa. Li Gafa huwa l-ikbar makkjetta li għandna, għasnajt li ġewk għax Gafa mhux stupidu. Gafa huwa persuna intelligenti, imma Gafa qiegħed hemm biss biex jaqdi l-sidin politiċi tiegħu li qegħdu hemm biex jagħti u jipproteġi il-dawk kollha ġeneralment politiċi jew marbutin mal-politika involuti fil-ħmiġ u ma jagħmel qatt xejn fuq dawn. Jiena smajt, ma nafx veru, li Gafa kif tara l-ewwel ħaġa li jagħmel kważi rdoppja l-salarju tiegħu. All right? Imma bir-rispett kollu. Mbagħad ma jieħu l-ebda azzjoni fuq dawn l-affarijiet. Dan milli jidher qed jaħseb u xek. Se jagħmel l-4 snin ta' kuntratt li għandu. Jispiċċa l-kuntratt. Joħroġ imbagħad bil-pensjoni tal-25 sena u xek ta' pulizija u la dajtu xi konsulenza ta' 70,000. I'm sorry ara jaħseb hekk Gafa għax jien irrid niżgura li u jrid ipatti ta' dak kollu tal-preskrizzjonijiet kollha li ħalla għaddejjin biex in-nies jiskappawa. Tal-fatt li ma jagħmel xejn, kien tal-vitals, mela ħarġet il-appell. Ħareġ il-kollu. U jgħidlek li ma nagħmel xejn jiena issa nistenna il-maġistrat. Meta jagħmel il-maġistrat? Jistanna xi ħaġa. Pereżempju il-maġistrat ma għamilx tal-Pilatus. U fil-Pilatus qallu l-Gafa. Qallu tella lil Karl Cini għax gideb. Dan 3 snin ilu kemm ilu ħareġ issa tal-Pilatus? 2017? 5 snin ilu. Jo 6. Tellaw il-Karl Cini. Għaliex? Għax Karl Cini hekk jibda jparla fil-qorti. Se jibda jikxef in-nies. Il-Grixti. Tab il-Grixti li kulħadd jgħid kemm huwa bniedem ħobb in-nies, kemm jaħdem mhux għal flus biex jgħid in-nies, però Grixti jaf min iffalsifika ċertifikat, min itieħ ċertifikati falsifikati kien. Grixti ilu sentejn u nofs jaf. Gafa biha għax ma tellawx. Qed jistenna l-preskrizzjoni ju. Allura inti b'Gafa qed tippretendi li tagħmel da kollu qed ixxekkel il-ġustizzja, qed ixxekkel li ikollna almenu daqsxejn level playing field. U tippretendi daħħalt il-pamela tajjeb, mela inti iddaħħal 70,000 biex ma tagħmel xejn. U nies bħali jew bħal Repubblika jew bħal Graffiti, eċċetera, ma ndaħlu xejn biex nagħmlu xogħolok. Le. Allora din hija problema. Allura mbagħad inti il-pulizija flassa jgħidlek Sinjura mhux aħjar ma taqlax ħama jekk tmur tirrapporta għax sawat nirraġel, jew nkella għax barxu lil karo isma' dak ta' qattani għaliex. Għalhekk inti ma ssibx l-appoġġ tal-pulizija, tal-ordni, ta' min qiegħed imħallas għalhekk. Allora mhux se naslu, u allura ma tibda tispjega għaliex it-tfal ta' 13 jistgħu jmorru u jagħtu xeba lil-tifel jew tifla aktar dajfa. U ma jsir xejn. Mhux imbagħad nikkonfondu wara għaliex deret fuq TikTok. Mela aħna nistgħu nagħmlu l-ġustizzja bit-TikTok. Aħna qed nagħmlu l-ġustizzja l-ġustizzja bit-TikTok u bil-Facebook. Għax TikTok hu għandi l-Gafa. Imħallas dak kollu hekk għandu daqsxejn ta' self-respect. Ibda aġixxi mhux għax hekk kienu ma' tfal daw, tittallimhom. U turihom li dak m'għandux ixirek. Imma tisir b'mod strutturat, mhux imma tista' toħroġ il-kummissarju tat-tfal. Għax qed tikkonfondi, tikkonfondi l-kummissarju tat-tfal. Imma dan huwa sintomu ta' malessri li hemm fis-soċjetà Maltija u li jekk l-istituzzjonijiet ma jaħdmux kif suppost u mhumiex qed jaħdmu kif suppost kollha, allura għandna problema. Lew li semmejt inti tal-pulizija, eżempju l-bieraħ jew xi jumejn ilu rajt każ jien qasret nemmen xi ħadd xtara minn barra minn Malta nakel tgħidu Iva.
Da weħluħ 3 xhur ħabs, sena sospiża, għax ma ħallas €2 vat fuqha, u għax qalu insomma din arma illegali u Tiddikjara. meta tibda tara dal-ħmix kollu li hawn fil-pajjiż. Imbagħad ikollok dak tal-polonium. Dak li importa il-polonium l-iktar velenu u importa kwantità għallhom ta' biex noqtol 4 persuni, 5, ġifieri bid-doża ta' minn isek mortanti l-ispiżjar hekk. Importa ma nafx kemm 800 bullet. 800 bullet importa jew ipprova importa xi machine guns, eċetera, u da jħalluh isifer. Ibmi għamel. U sparixxa. U sparixxa. Jimmi lider qed is-Serbja. All right? Mamlu ma' Josif Gallia. Ġi il-pulizija għandhom fidejhom mandat ilu sena u ma nafx kemm tal-Ġermaniżi li dan qabduh bil-money laundering. U meta jkunu money laundering jiġifieri jkunu jaħslu l-flus maħmuġin jinnajlek ta' nies importanti anki f'Malta. All right? U da jitħalla jidvjaġġa xe tibqa xe timur ma' l-Prim Ministru, ħammorru niċċelebraw il-birthday għand Albano, għanna għodun kantaw felicità, eccetera. Kif wasal, għana għabduħ Italjani, ju. U spiċċaw għel 3 sin ħabs, issa dum kif ħareġ, għaw wara sena u nofs, u ġilu la Malta. Imma l-pulizija x'edha tagħmel? Imma jina najdek hemm ħafna pulizija bravi. U żgur, mhux jitħallaw jaħdmu kif suppost. Ma jitħallawx jaħdmu. Ekk anzi, kważi taħdem tajjeb taqlaħħa għaliex mort kontra da. Ma jistax ikollna dal-political appointees skużani l-kelma lekka kuli, all right, laqa li qegħdin hemm ma' dispożizzjoni ta' min qiegħed imexxi l-pajjiż. Tal-liema perjodu jkun. Inti rid ikollok persuni retti, ma jrid ikollhom l-idejat politiċi tagħhom fair enough, privatament dak jmorru jivvutaw jagħmlu li jridu, però it-tajjeb hu tajjeb u l-ħażin mhux kont min jagħmlu. Ekku. Mela, tisma' naħseb ħafna nies bħali jgħidlek hemm inti x'tista' tagħmel. Inti bħala Arnold Cassola fit-two party system li għandna f'Malta. X'differenza tista' tagħmel? Għalkemm jien nagħmel xorta diġà qed tagħmel, imma apparti da differenzi żgħar, imma importanti li inti hekk hemm xi ħaġa x'tissowa trid issir. Hekk hemm xi ħaġa ħażina trid tiddenunċja. Hekk hemm min qed jagħtilek, allora xi ħadd irid jitkellem. Għax hekk ma titkellimx, mhux se jsir xejn. Issa jiena nara din il-problema, ma aħna rridu naraw storikament fiex qegħdin. Aħna għandna sistema sissa fejn għandna ilna 57 sena b'ġiex partiti. Jiġifieri għandna sistema fejn min jerbaħ jieħu l-gvern imma jieħu kollox. Għax kieku tieħu l-gvern biss u tmexxi, fair enough. Imma inti tispiċċa mbagħad tieħu kull awtorità, kull board, kull u meta ngħidu mhux qed ngħidlek bis affarijiet l-elettriku u d-dawl u kull board li u l-Bank of Valletta tieħu il-Marza x'ismu l-Manuel Theater tieħu il-Sports Federation tieħu kollox. Allura meta inti jiġri hekk tanti hija importanti għal datnej li jitilgħu huma li għax jieħdu kollox li allura m'hemm ħadd li jitkellem u jien intik l-eżempji, pereżempju ta' Portelli, ta' l-iżviluppaturi, ta' Stivala, ta' Montecristo, ta' DB. Mela tara Montecristo illegali. Portelli illegali tijiet left, right and center. Ibda mill-batching plant li għandu għawdex, illegali kollu ilu snin, all right? Unbat imur jibnilek fuq l-irdum, unbat imur jibnilek fil-widin, all right? Mela għandek dak, u taf li da bħalissa qed jagħti lill-gvern. Imma mbagħad tiskopri għax joqogħdu kwieti li da qed jagħti lill-PN ukoll. Jiġri inti ta' għallu għall-PN mhux talli ma jikkundannawx l-illegalitajiet ta' Portelli, jew ta' Montecristo, jew ta' DB talli jmorru jagħmlu l-parties. U jien nitkellem mal-kandidat ngħidlu allura intom. Għaliex kif ġifieri hekk da ħa bena legalment. Kif tmur? Għax jitiju li bxej, ma mux. Il-Montecristo. Għak il-Dibi San Antonio, ma mux jitiju li bxej. Ma dak jitiju li bxej, għax u bat jimexxiku. Għax minna timexxi mbat, wara li jkun zaqqok il-eluf u anki il-miljoni, all right? Jina l-iktar issa ħareġ ġdid tal-PG Group. Tal-PG Group, bravi, inqabdu li ta' 10,000 lill-Lejbe. Daw kollha barra minn Malta. Fl-Europa Demokrati kollha ħabsi ġifieri, imma Malta għalla jbirek that's not a problem, del mhux xejn, it's legal.
Għax inqabdu, mela ta' parsi iltaqa' l-Board of Directors madof għara xreċ ta' u ħadu deċiżjoni ta' fil-minuti u għamlu press release li biex to enhance il-demokrazija f'Malta, il-Board of Directors iddeċidew li għatu 10,000 il-Labor u 10,000 il-PN. U dinija, u bat il-PN u l-Labor għatmu se jitkellmu fuqhom, mhux tal-jek tal-li ftiġibat wara. ħadu biċ-ċart li tiswa 14 miljun valutata, 14 miljun ħadu għal 5 miljun u ma nafx kemm. Wert it-baxar. Allura, għaliex trid it-tielet persuna? Għaliex dali qed ngħid jien, inti tista' ġib il-kandidati kollha issa tal-Labor u tal-PN. U wara jgħidu likx għax Portelli għandu l-batching plant illegali, għax il-Monte Cristo ma jgħiduhomx. Għaliex? Għax għajlek ma nistax jina l-parti. Issa, il-poplu Malti jrid jiddeċidi. Tridu tkomplu hekk b'min jiflaħ iħawwel. Tajli jint kassol, saħħa għandek. Il-kelma, saħħa tal-kelma diġa qedem, il-fatt li inti konxu ta' problema hija importanti. U li għalmenu tqiegħda u li tiġġildilhom imma għax nitkellem minn wara darek, jiena ngħidlek fiċċek. Jekk naħseb li għandi raġun, jekk naħseb li inti verament dik il-ħaġa milta legalment, u ma għax toffrili il-flus u toffrili allura nalaq ħalqi. Il-pajis musse għandek il-problem. Mela dan nies issa jibnu għandna bdejna t-torrijiet il-għajn kollum apparti t-toro u traffiku. Kemm il-torri se nibqgħu nibnu? Dal-pajis għandna 28 kilometers by 18. Aħna maħniex kontinent Amerikan, bnejt Manhattan, bnejt Chicago, mbagħad għandek. Kemm għalek? Laqas qallija baħna, sqallija 88 darba kbar minna, 88. Aħna tibni, mbagħad bissa timlieħ. Ma jimpurtax tal-vojt. Il-Maltin, żgur il-Malti normali li jaqla 1,000 euro, 1,200, anke fuq 500, ma jistax jixtri flats illum ta' miljun. Bla dubju. 800,000 skont kemm huma. Biex tikri 1,500 mhux daw ta' biex tikri normali illum. 1,500 sar 3 bedroom. Allura, jiena ngħidlek tajli inta tiġġennen. Iva, moratorium fuq il-high rises, nagħmlu sentej, nifqu nifriżawhom, ma naħorġux iktar permessi għal high rises, u ejja naħsbu ftit. Xiġifieri high rise, jekk jiena sa se nibni Villa Rosa ġiex torrijiet ta' 33 u ta' 18. Apparti dak li hemm il-Mercury ta' Portelli naturalment u li ieħor ta' ħdejh, u mbagħad għandek il-Porto Mas, u mbagħad irid jitla' ieħor ta' Paolo Xwireb u Andrew Xwireb, 33 oħra jmisma l-Intercontinental, alright, do ħaffru diġa. Nafu fej se jmur, in-nies se jmorru f'daw il-xismu l-1000 euro li se jgħixu hemm, jew jmorru fl-uffiċini hemm. Meta jmorru t-toilet fej se jtmur. Il-ħmiġ tagħhom tal-loki. 3 ġimgħat San Ġiljan kienet magħluqa l-bajja. Aħna kellna 3 ġimgħat balluta, xahar kważi balluta. Ma talqu San George Bay. Tas-sajf. Mela allura aħna fi xed ngħid. Timxi riħa taqsam tal-Bejati. Ma naħsbuhiex di. Mbagħad is-sabiħa kollu fuq it-taxpayer. Mbagħad naqgħu it-toroq. Nagħmlu l-elettriku ġdid, kollox għaspejjeż tal-taxpayer. Għaliex? Biex igawdi d-dibil li jrid jibni issa l-ITS, biex igawdi l-Villa Rosa, biex igawdi l-Intercontinental, etc. Le, inti, waqqaf u għaj naħsbu, u għaj nipjanaw. Fl-axħar il-qaw dal-ġranet għalmenu bidlu il-ċermen tal-Ene Malta. Fl-axħar? Taf minn kien il-ċermen tal-Ene Malta? Għax ħabib ta' Joseph. Sar ċermen, dali li blajna l-10 Malta kolla tintefa' ma tistax tissapporti. E kien wieħed importatur tal-imbit u tal-marshmallows. Imma li huwa ħabib ta' Joseph, ta' spiċċa immexxi l-animal 150,000, 60,000 direttur. Inti li tikollok samlu inġinier, laqas naf minnu minn Adam jista' jkun laburist jew nazzjonalist, imma almenu inġinier li nimmaġina jfhem. Dali ħox kienet jagħmel. Meta qalilna li qed idubu l-cables, tant kif sħana kienet kbira ta' xemx li dabu. Kienet jidlikom bil-marshmallow jew li jimporta u biex jaqat. Ġifieri, dirdu naqra il-bażużilizmu. Kemm jista' għaliex inti jerbaħt il-gvern, nerġgħu niġu two-party system. Għaliex inti jerbaħt il-gvern. Mela allura jien qed il-ħabib tiegħi, mela Malcolm li huwa jifhem fil-retail. Jiena qbad inqedu fil-board tal-sports.
għax ħabib. Le, emma kiet ikollok nis li jifmu. Ejjan edu il-mertu. Inkella, mela li rrit ikollok nis bħali u anki oħrajn għad n-immaġa li iridu jitkelmu dwar l-Arafi u jpoġġu subajhom fil-ferita. Għax il-yes-men u l-yes women, dawk li kull filodu bonġu ministru, prosit ministru, bonġu ministru, dakka ma jgħidu għax dakka għan ċans jitik jow overtime. Jom kella jitik xi biljet għal Manchester United. Għax maħna natu 20 miljon lil-Manchester United. Jow konċert. Man bate, jow inkella immorru nisimaw il-Andre xismu rie, il-violin 700 persuna. Jien nixtieq naf mill ma distret ħadu għom dawn is-700, u xi distret fin-nord ħafna minnhom ħaduh minn hemmhekk. Alright, jew liħor li xismu Robin Williams. Issa ġej, issa d-dieħla ġej da xismu li kanta ma flimkien ma Eddie Sheeran, okay? Li famus. Min jaf kem seħorġu biljetti bxej u favuri, un-bat in exchange. Aħna rridu għad il-sistema, għalix it-tfal ta'kom nis normali mandom xikollhom dritt li kompetu għal dal-biljet bxej. Għalix edin fidej il-Ministru tat turizmu u fidej t-fajla tiegħu li tqasmuhom lil tal-customer care l-ħbib tagħhom, eċetera. Għalfej. Allora tridu nis bħali u bħal oħrajn, għax minni waħdiem oħrajn, li anki jħolġu għall-elezzjoni, u allura jinajdilkom, ek tridu tibdlu, mux biss li ma tivvutawx issa, sem numru eluf, sissa tjajdu ma rix nivvota, għax għazzuni. It's not enough. Ek ma tamlu ek biss sejqpaw 4 Labour u 2 PN, u l-arroganza hemm tiqpa, ġibuha 3-2-1. Mux biss ma tivvutawx 20,000 u 30,000 minnkom, ivvutaw nispali u komplu għax lebda wieħed minna tat-tielet vuċi musejt la mal-ewwel count. Hija importanti li jekk inti votajt għan il-kassola għan, kompli. Fuq mintit nis seri tal-alternattiva ta' partiti oħrajn. Imma komplu. U li viċeversa u koll jekk votajt lilhom kompli fuq kassola. Jekk tridu, kissru din is-sistema ta' 57 sena. Jekk ma tridux, don't worry, tivvutawx. U riżultatu għal-est. 4 Labour u 2 PN. U niqpaw l-biljetti ta' Eddie Sheeran is-sena d-dieħla intom ma toħduhomx u joħduhom il-kostituenti tan-Nord ta' Malta. Mela, il-bieraħ Dr. Konrad Manxe, sindku tal-Gżira, l-lum huwa indipendenti, ġie kwotat ukoll jgħid li kważi s-sistema elettorali Maltija kif inhi. Kważi impossibbli biex titla' b'mod indipendenti, speċjalment għall-elezzjonijiet, għall-kunsilli, għall-elezzjoni ġenerali. Taħseb li wasal iż-żmien li inti u nies oħrajn minn partiti iżgħar tingħaqdu biex issir pressure kbira biex tinbidel is-sistema elettorali għax jista' jkun di waħda mir-raġunijiet għalfejn anke ħafna nies li m'għandhomx partit ma jidħlux għall-politika xi jgħidlek jien dieħel ma nitlaqat. Jew kważi impossibbli ngħidu hekk. Ngħidu li impossibbli mhuwiex, huwa diffiċli. Huwa iktar faċli li titla, per esempio, kunsillier. Skont, naturalment, id-distret, id-distret ikollu fih 7, l-inti kull ma trid 12%, kull ma, ikun fih 9, tinżel għal 9 point ħaġa, inti fih 11, tinżel għal 8, ġifiri, jina sepp kienet jgħid Konrad Borġ Manxe kien diffikultà li ssir sindku. Għax biex issir sindku, pratikament il-liġi qiegħda li il-partit li jiġi bl-aktar. Mela skont il-kalkuli tiegħi iktar diffiċli allura, ma again mhux impossibbli trid iġġib aktar mill-PN u jew il-Labour flimkien. Jiena nikkalkula trid iġib xi 35% more or less tal-voti. Dik hija l-ewwel parti. Imma it-tieni parti hija inti tajli mhux aħjar taħdem mas-sistema, jiena personalment stop. Jiena il naħdem għal da minn 1989. Fin-96 jiena u aħna dak il-kont l-alternativa konna fil-Kummissjoni Galdes, konna fil-Kummissjoni Gonzi. Alright, konna f'dar kummissjonijiet kollha jitmejlu bina f'wiċċna u dawk kienu kummissjonijiet ta' bejn il-partiti kollha biex tinbidel is-sistema elettorali. Dat nejmu se jibdluha qatt is-sistema elettorali. U għalhekk anki huwa dan huwa mument ta' sfida għalik votant biex iġġib bidla biex dawn ikollhom biex ngħidha daqsxejn mod iktar edukat il-pipi ma saqajhom, għax dawn tant huma żguri li huma jew jien
li allura ma jbidlux. Mela biex tkissrilhom din iċ-ċertezza hemm bżonn inkissru s-sistema minn ġewwa. Jiena illum laqas white paper, ma toħroġ white paper għal consultation, ma nagħmilix. Għaġġa naf li daw Kollox lest. kif iriduha se jagħmluha. Ħlief jekk inti tissuġġerixxi xi ħaġa li taqbel lilhom. Allura dik forsi jdaħluha. Imma qatt ma jdaħlu proposti ta' nies normali, għax hemm il-pubbliku koll jikkummenta u tibdil kostituzzjonali, kemm minna nisimgħu, u tibdil kostituzzjonali, u konvenzjoni kostituzzjonali, u l-konvenzjoni tal-President. President spiċċa. Ma Luis Lorreiro kienet kellha l-konvenzjoni tal-President. Ila li spiċċat 7 snin, 8 snin, kemm ilha, sorry, 5 snin. George Vella għandu l-konvenzjoni tal-President u se jispiċċaw ukoll għax jitmejlu bik fuċċek. Għada jitmejjel bik fuċċek Roberta Bela. Il-Kummissjoni ta' Daphni, da issa dana mhux qed nitkellmu fuq sistemi elettorali, dana nitkellmu fuq assassinju politiku ikraħ u jaħraq, għandek senti u nofs għandek ir-riżultati tagħhom. Ma għamilx ħaġa waħda minnhom. Għax kif se tibda tmiss? Ħajqom sonnies u jinkixfu affarijiet. Se jinkixfu dejjem iktar qed naraw għax qed jiġri issa bl-inkjesta pubblika dwar Jean Paul Sofija. Let's go. Ma rridx il-prosuntus jiena infatti għax huwa prosuntus. Jiena infatti meta jgħidu li għax inti x'taqbel ma tas-16 u mal-vota 16 u issa Sintki, jiena mal-voti dejjem qabilt ta' 16, għax Sintki għandi xi ftit dubji, ma mbagħad ngħid isma' għandna Prim Ministru jġib ruħu ta' Vavu, se qed nikkonfondi xi kolli Sintku tifel. Ġifieri. Sintku ta' xi bankina jista' jkisser. Ġifieri, għandek da ma rridx sal-aħħar u baqa sal-aħħar u ġija l-40 isom pudil jivutaw kol. Aħħom għannejk kollha, Volderi m'hemmx. Bla dinjità. Issa li bdiet l-inkjesta qed jibdew joħorġu nuqqasijiet ġenerali, mhux tal-każ bi speċifiku ta' Sofija, imma in ġenerali. Mela l-BRICS mill-lider minn 13 il-kumpanija, 2 biss huma certified li huma skont l-istent. Huma veru daw ma affarijiet ta' barra minnaw. Imma ma rridx is-sur Roberta Bela Prim Ministru li daw l-affarijiet joħorġu. Allura daw mhux veru jkollhom jagħmlu l-bidla meta jkollok tielet vuċi tgħidli di biex qed insiru nafhomdu. Grazzi għall-om Jean Paul Sofija. Li webset rasa għalxina nista' nimmaġina d-dulur li titlef minn minnu imma kienet tant b'saħħitha li jirnexxila dil-vuċi weħeda kontra dak li rid il-gvern, kontra dak li rid il-Prim Ministru. Kellu jbidda u qed nifsnoħbu l-affarijiet. X'tagħmel tielet vuċi? L-istess jew tal-politika. Immaġinawkom kieku kissrilhom dal-monopolju ta' 57 sena u jkollok tielet vuċi fil-Parlament, tibda bil-Parlament Ewropew. Once it kissir hemmhekk mbagħad jibda mbagħad hemmhekk jibidlu s-sistema. Hemmhekk ngħidlek hemmhekk iva jbidlu għas-sistema, imma biex iġġalhom jibdluha trid kissirilhom minn ġewwa. Semmejt punt issa inti tal-BRICS li żewġ kumpaniji biss għandhom BRICS according to standard. Enti ma Dali ħareġ fil-prezz, jiena ma nafx di ilha inna nafu biha għan uffiċjali imma kulħadd donnu kollox taħt it-tapit. Jinkwetak lin-nies fil-verità għax di ħaġa serja da fuq within 30 years. Inti jaf xtrajt flet illum. U jibda jqalek. U 30 sena oħra meta minn għalik li ħallastu u forsi ħadd ikun nifsu sirt pensjonant. Ejla għisma ħeda rridu waqqaw. Jew rridu nerġgħu nagħmlu saqaf u eċċetera. Ma tħoss l-poplu l-lupjat imma. Sfortunatament, iva, tattika oħra ta' dawn il-gvernijiet li jafu li għandhom kollox fidejhom, ili tik iċċejċa. Allura inti tikkuntenta għaliex tani 5 cents iktar, 10 euros żieda. Tikkuntenta għax tani l-biljett tal-Manchester United issa nista' mmur insifer u nara l-logħba. Okay, kulħadd għandu imma ma nistax nużhom daw il-ejja it-tattika tal-Latini xek panem et circensis li tfisser bil-Malti hops u circus, ġifieri divertiment. Mela jiena nixtrik għax qed intik il-hops b'xej u għax qed intik is-circus fil-kuntest tagħna il-kunċerti jew il-logħbi tal-futbol b'xej. U inti allura tajt allura jiena mhux id-dubbajna di b'xej istra.
Ma buja, mbagħad qed jaqa' kisbru fanna dranaċċju nispiċċaw bid-dar. Anka l-Imperu Romanek waqgħu jagħmluhom is-serkis u hekk sal-aħħar. Il-politika manki tkun makak, eċetera. Imma manki nies li jaħsbu u jaraw daqsxejn il-bot. U again, allura għandek bżonn it-tielet vuċi li tgħidlek isma' tinxtarax biss bil-xismu, bit-tiket tal-logħba jew ta' whatever. Pereżempju, issa rid nara jiena se jiġri f'dal-budget. Illum, propju li se jsir il-budget u xek. Fuq tal-pensjonanti. Fuq il-kwistjon, fuq din l-anomalija li nqalet. Hija dik il-problema kbira, ta' mina u jien dik il-kategorija, però ngħidlek il-verità, jien ma konna naf xejn, imma ġara. Dak li qedlek qabel, ara minna, jiena ma kontx naf biha, dana taħt in-nazzjonalisti għamlu riforma fin-2011 u għamlu għalli min jitwieled cut-off point 31 December 1961. Min twieled qabel mid-31 December 61 il-qoddim mill-ewwel ta' Jannar 62 jibda jieħu għal-pensjoni, orajt iħallas ftit iktar minn dak iż-żmien, imma jibda jieħu more or less hekk tkun bbażata dejjem fuq il-kontribuzzjonijiet l-iktar għoljin, 80 euro iktar minn min twieled qabel lejliet on the 31st December. Anomalija li ħadd ma nħasset għax meta daħlet fi 2011, dawk li twildu fi 61 kienet għandhom 50 sena. Mhux hekk allura tista' il-problema. Dis-sena bdiet. U f'daqqa waħda differenza ta' 350 euro fix-xahar bil-ħajja tola l-istess għal kulħadd. Meta m'għandek grocer ma jgħidlekx, iva sinjur inti. Inti għandek 40% discount ma tarax għax inti taqli iktar. Inqas. Għall-ewwel meta jien kif sirt narbija? Għax il-pensjonanti li ndunaw bija fil-budget tas-sena l-oħra marru għand il-PN u marrid jagħmel xejn għax daħħalaw fil-2011. Marru għand il-Labor u l-unions u marridu jagħmlu xejn għax implementawha huma u spiċċaw id-disprati ġew għandi bħal daw tal-Facebook il-ħofra jiġu għandi biex imma mek indunajt bil-problema kemm kienet kbira. Mela l-ewwel ħareġ il-Ministru Michael Falzon jgħarni giddib l-ewwel fuq Facebook u mbagħad għamel artiklu fit-Times biex jgħid li ngiddib. Meta jinġibtlu kollox il-fatti għax jiena mhux bħal tal-Vitals min jgħid 400, min jgħid 200, eċetera. Żgur, kellna għandek kollox bil-preċiż. Ti taf xi tfisser ukoll pereżempju li mara li twellet l-ommijiet Maltin. Mela Maltija li twellet kull tifel u tifla li twellet wara u li twildeti wara l-ewwel ta' Jannar 1962 tieħu 4 snin bolla jħallas il-gvern ta' kull tifel. U hekk ikollha tifel b'diżabilità 8 snin tieħu bolla, OK? Il-lom li twildet bejn il-52 u s-62 għal kull tifel tieħu 2 sentej. U għal kull tifel disabled tieħu 4. Ħaf, twilid ċar qabel, jott in-nofs. Mbagħad dejjem jgħid anka xogħol equal. Mhux Umbagħad, min twilet in-nisa l-ommijiet li twildu qabel il-52 taf kemm jieħdu? 0. Dawk ma jgħoddux, ishom ma rabbowx. Mela dawk li llum għandhom 70 sena llum saru nanniet u rabbow ġiex titfal u kellhom jieħdu u kieku twildu wara 62 qed jieħdu 8 snin. All right, dawk jieħdu 0. Hekk. Wara li ħriġtilhom da kollu, il-Ministru kellu jammetti għal-iva, din anomalija, veru, allura se nibdew nagħtu xi ħaġa mill-budget. Issa qed nara l-lejla? Ħajati. U naraw iġdaħqa fil-wiċċ jew hekk ħaġa serja għax qed nitkellmu dwar miljuni kbar. Issa jekk inti jiena lest indaħħal subajja fi bwidnejja biex ma ngħidx imkien ieħor jekk jgħid isma' m'għandniex flus għax tajnihom il-Vitals, għax tajnihom il-Manchester United, għax tajnihom il-Gladiator, għax tajnihom il-Newcastle United għal-jumej tajnihom 1,700,000 l-Saudi Arabians l-iktar li għandhom flus. Għana nisponsorjaw maħna, għax din loġika, insomma. Ekk jgħid isma, ma sentuhom f'sentej 3, ngħid, insomma, Mek se tiġini li d-DJaw versi 8 snin jew 10 snin, għal inti qed tiġi tgħidli qed nistennikom tmutu ftit stitu biex iktar ma żmien ma nifrankaw. Ġifi ir-realtà. Imma gen biex jitkellem inkellu jkun la pjena qas li iber ma rridu jitkellmu fuq daw għax inkella jiġu jidru. U spiċċajt jien. Ġifi again għalhekk hemm bżonn it-tielet leħen.
Mela, taqbel fil-preżent il-gvern tibdija Joseph Muscat, però donnu Robert Abela splodija. Li biex tikber l-ekonomija ġo dal-pajjiż iridu bil-fors nġibu l-barranin. Is-suma fil-fema tiegħi bellawa lill-poplu li daw qed jiġu biex iħallsu l-pensjonijiet. Iżda ħafna minnhom li qed iġibu ma jħallsux taxxa ovvjament minimum wage. Ħafna minnhom. Ħarġet il-bieraħ jew dal-ġranet insomma li xi 18% ma jħallsux taxxa għax qegħdin fil-bracket taħt id-9,000 euro. Għalhekk daw pratikament żgur mhux ħajħallsunna taxxi. Taħseb però li fil-verità daw qed jgħinu l-ekonomija biex il-Maltin jgħixu aħjar. Assolutament le, qed jgħinu l-ekonomija biex il-Maltin sinjuri li qed iġibuhom isiru iktar sinjuri. Imma huma stess bil-livelli ta' Malta qed jaqilgħu ftit. Għalihom imħabba l-standards tal-ħajja tagħhom ġol Filippini, ġol Bangladesh, ġol Nepal, ġol Pakistan, ġol Indja, għalihom li jaqilgħu 900 euro. U 1,000 euro sinjur. Huma ħafna. Għaliex imma? Għax imdorrijin jgħixu 10 fi flat ta' ġixtik mamar. Aħna ma nix imdorrijin hekk. Allora għalihom iva jgħidlek jiena ngħix tajjeb għalija ngħix 5 f'kamra. All right, u nikol allura flat ta' 1500 bej 10 jiġina 150 ir-ras. Imma dak il-flat tantola issa, il-kera, li l-Malti normali, il-koppja Maltija normali, il-familja normali, ma tistax teffordja. Allura, li qed jiġri li dawn huma cheap labor huma xorta jirnexxielhom iġemmaw 150-200 fix-xahar u jibatuhom il-Pakistan jew whatever. U għalihom hemmhekk dawk huma flus kbar. Imma li qed jagħmlu qed ollow il-kera splodit, all right, li Maltin ma jistgħux jaffordjaw jikru aktar. U anki jixtru. U allura tmur il-bank jgħidlek inti kemm taqla tajlu 1200 tlieta, jgħidlek jien ħin nistantik 90,000. Tajlu 90,000 hekk illum flat 300,000 mill-inqas. Jgħidlek x'in nagħmellek. U tibqa' ma tistax. Mela number one, ikkontribwew biex għoliet il-ħajja u l-kiri speċjalment u l-beħ tad-djar enormement. U tu, ikkontribwew biex is-salari tal-Maltin baqgħu baxxi. Għaliex inti ssib min jgħidlek min irid iħaddem jgħidlek isma' għandi ġobb għalik ta' 900 euro, 1000 euro. Tajlu jien għamilt 3 snin nistudja l-ITS għal-kok u għal-waiter u għal-receptionist. 900 euro, 1000 euro, għajlek matriċi. Ok, ħanġib Pakistani, Indjani, etc. U bajna bil-biex jismu baxi. Issa naraw din il-loba fl-axħar, issa l-gvernet jgħid li se jolli l-minimum wage, għan naraw mill-ġdid fuq 4 snin, kem verament se tola u kem le. Għan naraw għadna marajnix il-budget, jew għaddej palissa waqt li għedin ħireġ dal-video. Li ħanaraw il-kola, ekku se tiġi intaxxata jew le. Tidell intaxxata dik dejjem. Ma nafx għadni ma smajtux il-budget, ma nista' allura laqas ngħidha ħa. Imma l-ewwel qed in-nies iridu jifhmu li l-kola hija l-oli tal-ħajja tas-sena li għaddiet li ġan faqt. Dawk it-30, it-13 ġa marru millum ġa għolit li iktar. Żgur mala mhux hekk. That's one. Imma li mbagħad toħodli minn fuq it-13 toħodli 25% minn fuq. Jieħu l-ħaddim u l-employer. Għax l-employer ħallas fuq il-bolon u eccetera. Ġifieri dawn huma kollha affarijiet li wieħed irtjara hekk aħsin se nagħmluhom bis-serjetà jew le. Jew kus se nieqpaw li min iġib il-dan nies minn barra u jagħmel il-miljuni minn fuqhom jibqa' jgawdi u ġifieri għal-risposta tiegħek iwa ftit ingawdu ħlief li ħloqna l-problemi tal-infrastruttura li konna nitkellmu dwarhom qabel. Allura tal-elettriku li ma jissapportix tant nies, li l-dranaġġ li ma it-traffiku, it-toroq imwaħlin, dawn kollha konsegwenza ta' din l-esplożjoni ta' popolazzjoni l wieħed minn kull 5 Malti huwa barrani, min jgħix Malta, wieħed minn kull 5. Mingħajr pjanifikazzjoni. Li kien palma moratorium fuq il-bini, sada mhux se tkeċċihom, imma almenu moratorium għal sen li ma nġibux iktar. Għaxu għalonna kellhom il-pjani jisu ta' Singapore, ma Singapore hemm disciplina u kollox pjanat. Iprova għamel ċerti affarijiet li tagħmel Malta Singapore.
ħat ispiċċa ta' diġi 10 snin ħabs, ma m'għandhomx il-gafa. Mhux hekk. Mela, għandek ovvjament karriera twila fil-politika, edukatur. Ovvjament, minn dak li tallimt tul ħajtek u hekk jidher li fid-dinja bħalissa u ħafna konflitti. Sfortunatament. Kullum kien. Rġajna l-Izrael, il-Palestin, ovvjament. Ukrajna, l-Azerbajġan ukoll lejn l-Armenja. U jidher li ħajkomplu daw, ma tantx jidher donnu li għadna ftit ilu wkoll rajt il-Turkija tgħid il-Ħamas qasuma biss terroristi voldri qisu donnu ħajkomplija għad kollox. Inti kieku titl-MP, għax ovvjament l-Ewropa għandha element ta' saħħa u ġiet kritikata ħafna għax Ursula u Roberta Metsola qishom ħadu l-linja Iżrael mill-ewwel. Inti ħatkun wieħed li taħdem għal paċi jew ħatkompli s-saħħan biex bil-Malti iktar konflitti? Naħseb hija loġika bħal medna l-valuri li rridu nagħlmu tfal. Fosthom irridu nagħlmu meta ġiex titfal jaqbdu jagħtu u jibdaw jtejgħu ħalqhom u jduru għalih, dik hija l-istess ħaġa bħal meta aggressur jiġini bil-bombi u jiġi fuqi. Jiġifieri, ovvja li rridu naħdmu għal paċi u meta għandna differenzi irridu nippruvaw għax mhux faċli faċli tajda, imma almenu inti tipprova tgħid ejja nqogħdu madwar mejda u ħannaraw il-problemi tagħna, ejja niddiskutuhom ejja nkunu franki u ejja nippruvaw. It's not easy. Issa f'dal każ li ġara l-azzjoni ta' Hamas hija totalment kundannabbli. Mhijiex hija azzjoni inumana ma tagħmilx dak it-tip ta' affarijiet. Però rridu naraw anke l-perspettiva storika li il-politika ta' Netanyahu mhijiex politika deċenti. Netanyahu ma jistax jiġi il-ħin kollu Netanyahu il-ħin kollu jagħmel isu ma jridx il-paċi wkoll. Hamas ma jridux. B'mod iktar intelligenti jiġi u jagħmillek settlement. Ġo art tiegħi jiena dejjem ngħid f'daw l-affarijiet, kieku kont l-Armenja, kieku kont Nagorno-Karabakh, kieku kont l-Ukrajna, kieku kont il-Palestina, kieku kont l-Izrael. Ngħid kieku jien di saret Malta. Kieku jien Malti. U daħlu li. Maqtul probabbli. Kieku. Daħlu li l-isqallin. Jiena jew daħal li xi ħadd minn barra. Jiena nixtieq li xi ħadd jiġi jgħinni. Iva. Nixtieq. Sortanament hemm l-użu tal-armi. Imma jiena laqas irrid li tiġi tajni mod. Imma li mbagħad niġi nibbombardja l-isqallija kollha bit-tfal, bl-iskejjel, eċċetera. Le. Di l-escalation li qed issir u tfal innoċenti, nies innoċenti, civilians innoċenti li mhumiex Hamas daw. U anke ċertu kummenti tal-Ministri m'għandhomx u da dibattitu għaddej fl-Unjoni Ewropea. Mhux tab xejn li hemm opinjonijiet u fehmiet differenti fl-Unjoni Ewropea. Mhux tab xejn li Borrell ma qabilx ma' Ursula von der Leyen, pereżempju, u ma marx magħha Iżrael għaliex waqt li jridu nuru s-solidarjetà kollha ma' Iżrael li għandha dritt li teżisti bħala stat, imma għandhom dritt ukoll il-Palestinjani li jeżistu bħala stat u the only political, diplomatic solution hija diffiċli u illum iktar u iktar il-mibeda li hemm tiżra l-mibeda. Iktar se jkollok mibeda, imma l-unika soluzzjoni hija żewġ stati, żewġ popli li jgħixu ħdej xulxin. Bħalma l-Ewropa rnexxiela ikollha Italjani u l-Franċiżi u l-Ġermaniżi jgħixu ma' xulxin u mal-frontiera meta daw sa 60-70 sen ilu kienu qed jitqatlu bil-bombi, all right? Aħna rridu nimmiraw għalhekk. U naħseb li huwa almenu jien il-kompitu u x-xogħol ta' politiku huwa li jaħdem għalhekk. Però rridu naraw il-perspettiva storika u rridu naraw li ma tistax tpatti il-vjolenza bi vjolenza indiskriminata. Ġifieri jiena nifhem il-ħtieġa tal-Iżrael li jipprova idajjef lil-Hamas. Ma jistax joqogħdu li hemm u meta jfetlhom jixħtu li l-missili. Per jien laqas nista' niġi f'darek. U ngħidlek issa di l-art tiegħi. Għalkemm hawn Malta ssir ta' xi. Nitħollok fuq id-żed ngħidlek li issa bnejn. Jiġifieri għax nagħmel niġi nibbombardjalek l-iskejjel tiegħek u l-isptarijiet tiegħek. Le. Rridu nkunu nimmiraw għal-paċi. Problema kbira wkoll li hawn bħalissa
Fl-Ewropa kollha però donnu Malta xi ħaġa fenomenali. U għal-għolli tal-ħajja. To be fair, tkellem MP wieħed Alexa Ġus Saliba, però da għal xi raġuni anke l-PN attakkaw iċ-Chamber of Commerce kollha daru kontri jaħa speċi għal il-verità fil-femma tiegħi. Inti jekk tkun elett, tista' taħdem biex l-għolli tal-ħajja jkun daqsxejn kontrollat Malta? Jien naħseb li hemm ċerti affarijiet li wieħed jista' jagħmel. Jiena naħseb li Malta hawn ċerti kartels billi aħna żgħar li speċjalment f'ċerti joqsma, pereżempju mediċini, jiftehmu l-erba' importaturi u jgħidu ejja l-prezzijiet bejnietna inħalluhom. Ejjex jiena naf. Jiena meta mmur il-Greċja pereżempju, niġi lura nkun frankajt għal 5 xhur 200 euro. Għall-azma nġib jiġifieri 5 x'ismu tal-azma, mela minn hawn Malta 31 euros. U mill-Greċja 12. L-istess anka Spanja kollox nofs prezz. Anki Brussels nofs prezz. Jon kella pilloli oħra, mhux se ngħid għal xiex biex ma nikxifx il-xani. Mela hawn Malta 25.40 pakket li jdum xahar għax ta' 30, il-Greċja 9.2. Imma qed nitkellmu ta' 250 inqas, issa veru li jeżistu l-economies of scales. Veru li aħna żgħar, eċċe. Imma allura llum għandna modell. Illum għandna modell tal-COVID. Mela il-COVID hemm min jaqbel u hemm ma jaqbilx u kulħadd għandu raġuni tiegħu fuq il-vaċċin. All right? L-Ewropa għamlet global procurement biex naqqas il-prezzijiet tagħhom, mhux Malta għax kieku Malta kemm kien se jiġina għali. Imma xtrat 500 miljun kemm huma għall-Ewropa kollha. Ma nistgħux nagħmlu dan anki għal mediċini oħrajn. Għal COVID biss irridu nagħmluh. Jista' jsir da fuq ċerti prodotti ta' użu neċessarju ta' kuljum fuq il-qamħ tal-Ukrajna. Sar il-global, ordnijiet globali bil-qamħ. Il-gass meta l-Ewropa xtrat anki globally il-gas meta qalet il-gwerra, meta Russja invadit l-Ukrajna, bli mbagħad tqassam bejn il-pajjiżi differenti. Mela allura l-sistema tista' taħdem fil-qasam tal-tilqima u fil-qasam tal-qamħ għax kellna nuqqas ta' qamħ imħabba x'ismu, u fil-qasam tal-gass u l-mediċini. Għaliex ma nistawx nippruvaw nimplementaw anki fuq dal-affarijiet. U nidħlu allura f'ċirkwit ta' prodotti Malta, Greċja, Italja. Għaliex jien għandi mur l-Italja u nsib il-prezzijiet għaliex għandi mur restorant l-Italja jien. U ħafna drabi nikol tajjeb. Bla dubju l-Italja. Unħalas in-nofs tawn fejn nikol mhux tan tajjeb. Għaliex jiena pizza margherita għandi nsiba sqallija bit-350 daqshekk. Wow, inqas minn 8 jew 9 ma nsibix. Veru, għandna iktar trasport. Nifhimha, għandna inqas suq. Imma minn 3.5 isir 5. Mhux isir 9, isir 10. Koll il-ħniżri għandna daqsxejn mentalità ta' ħnieżer. I'm sorry, hawn min qed jitħanżer. U fuq di Ġus Saliba, ma ħafna affarijiet ma naqbilx miegħu. Fuq din naħseb għandu ċertu raġun. Morsi fuq mhux kollox, iva immaw ċertu kartels li jollu l-prezzijiet artifiċjalment. U aħna ma nistgħu nagħmlu xejn. Għaliex? Ma nix għażla. Għastax jiena Italjani ma jaqbdu imorru minnu fin-nord, min imur Slovenja, min imur l-Svizzera, min imur Franza, jixtri l-petrol minn hemm, jixtri sigaretti, jixtri l-whisky, eccetera. Għandna fejn morru naqbdu l-baħar. U biex nsibu mbagħad daqsxejn żejt tat-ton. Iktar imma insomma, allura ġifieri ċerti x'ismu jistgħu jsiru. Mela, wasanna fl-aħħar domanda tista' tgħid tnejn nistgħu nagħmluhom flimkien. Inti llum bħala Arnold Kassola, what you stand for? U għalfejn taħseb li n-nies għandhom jivvutawlek fl-elezzjoni li ġejja. Tal-MP. Għandek foldi li minn l-programm jafal xi imma forsi biex tal-aħħar kumment. L-ewwel I stand for nies onesti. I stand for meritokrazija. Li kulħadd ikollu level playing field fil-ħajja. Jiena ma nistax nara tfal li għadhom jitwildu
u li għax da t-tifel ta' Peppu u jaffi ċempel għax għandu ħabib il-xufir tal-Ministru. Għandu aktar vantaġġi mit-tifel ta' tifla ta' ċikku li ma tafx il-ħadd fil-Ministeru u allura ma tistax ma nistawx. Irridu hekk daw, hekk bdi brava fil-qasam tagħha dit-tifla eventually, fl-sports, fil-mużika, fl-iskola, fix-xogħol. Għandin tija ċans jien li di tista tapplika l-ċertu xogħol mhux irid inċempel biex dina jgħaddili jew biex tidħol fl-iskola sekondarja tal-lotteriji mbagħad min iċempel. Le, il-ħajja għandha tkun. U bit-two party system fejn inti għax taf li għandek iż-żiemel tiegħek tela. U allura taf li se jagħmellek il-favuri, aħna semmejna qabel it-tickets. Ma dak kienu ħaġa żgħira. Semmejna direttora. Għax jiġifieri di child-care. ċerti ċerti kollha mimlijin. U għed toffri għal kulħadd. Jew le, u mbagħad immur inħabbat ħajtin il-problema ħatqabbiżiel it-tifla. Le, mela jien irrid pajjiż fejn ġustizzja soċjali vera, fejn minnu dajjef inħarsu iktar, minn minnu qawwi, hekk jien għandni f'saħħti, u nista' inqumlek fil-bass, poġġi. Mhux qed narak inti qed itsappab u bil-bassun, mhux minn fuq għax inti dajjef għanċi niġi għalik, un tikxeba il-kas ta' tfal li rajna, mela, ugwaljanza, rispett, tridu wkoll titħallem fil-ħajja, dil-menta aħna għandna llum. Mentalità tal-apparenza, aħna ngħixu skont l-apparenza. U di daħala Joseph Muscat, skont kif tidher innutom kollha. Illum xarhom twiefer kollha. L-irġiel kollha bil-marka bit-Tommy Hilfiger u bil-Salem u bil-North Face u kollha. Le, anki jien, aħna mhux l-apparenza, jien mhux għall-apparenza, jiena rrid il-konkretezza, jien rrid il-fatti. Jiena kien ġib wieħed tal-make-up, tajjeb, iġibni isni George Clooney. All right, laqas induna. Emma mbagħad meta naħ il-make-up. Nerġgħu ta' kazzola, ġifieri, issa jien rrid li aħna immorru għas-sustanza u li kulħadd ikollu ċans ugwali f'dan il-pajjiż. Ħaġa li m'għandniex għax għandna dil-prevalenza ta' żewġ partiti li min jerba' seħu kollox u għandek armata ta' nies li jaħdmu għal-partit u għal-kandidat tal-partit bilan li jitlalhom dak ħalli mbagħad jieħdu l-pjaċiri. U allura anki joqgħdu kull filgħodu jqumu ishom poodles, bonġu Ministru, prosit Ministru, daqsxejn dinjità, daqsxejn self-respect. Aħdem għall-affarijiet u hekk ħaqqek tasal, mhux bil-forsi rrid nilaq il-xismu. Dik naħseb li da u hekk intom temlu li hemm bżonn xi ħaddek, għandkom iċ-ċansek tidu tivvutawli u komplu għaliex mhux neċessarjament inkun jien u viċeversa jekk tivvutaw ħadd ieħor komplu fuqi. Nirringrazzjak ħafna għax kienet diskussjoni interessanti ħafna u għaddejna bosta suġġetti. Ikonna nerġgħu ċans ovvjament sa kemm tasal l-elezzjoni. Nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejl u nħeġġixkom biex il-ġimgħa d-dieħla terġgħu tkunu magħna. Grazzi ħafna.